Inizjattiva tal-Malta Trust Foundation bl-isem Your Device, Your Right qed tara l-istudenti li għad m'għandhomx aċċess għall-internet għaliex m'għandhomx kompjuter jew tablet jingħataw dan l-aċċess. L-inizjattiva tara rinnovazzjoni ta' laptops u computers użati biex dawn jingħaddew lit-tfal. F'konferenza tal-aħbarijiet il-fundatriċi ta' din il-fondazzjoni, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka, spjegat kif il-fondazzjoni qed tkompli tgħin tfal u żgħażagħ vulnerabbli jelbu l-isfidi soċjali fil-ħajja. Inaqadna ma' partners oħra biex anka nindirizzaw l-educational divide, ġifieri se nkunu wkoll fil-proċess qegħdin nagħmlu b'xejn korsijiet ukoll jingħataw ġifieri korsi biex jaslu anke sal-ECDL. Fl-istess konferenza ġew iffirmati ftehim differenti bejn il-Fondazzjoni u l-Kamra tal-Kummerċ, il-Kumpanija Go u t-TCTC. Dan sabiex fost l-oħrajn studenti jingħataw apparat elettroniku, tagħlim tal-ECDL bl-aħlas u konnettività tal-internet b'xejn. Dan fil-waqt li sar appell lil kull individwu li għandu laptop qadim sabiex dan jgħaddih b'donazzjoni lill-Fondazzjoni.